Naħseb li kollha kemm aħna ġejjin minn ġurnata xogħol. U forsi hawn uħud minna li għadhom serin għax-xogħol. Ix-xogħol huwa importanti, mingħajr xogħol ma niklux. Mingħajr xogħol ma nistgħux nieħdu ħsieb ġisimna. U aħna naħdmu ħafna ħin mill-ġurnata, u naħdmu ħafna ġranet mis-sena, u naħdmu ħafna snejn minn ħajjitna. Kull ma jmorru hekk il-pensjoni, l-età tal-pensjoni dejjem timxi l-qudiem, timxi lilin. Biex nibqgħu naħdmu. U meta ma jkollniex ix-xogħol li s-soltu nagħmlu proprju tagħna, forsi x-xogħol mal-istat, mal-gvern jew privat, imma xorta waħda se nagħmlu xogħol ieħor għax ix-xogħol importanti. Però jew nirriflettu ftit, ix-xogħol huwa importanti biex nieħdu ħsieb ġisimna. U l-flows jenuna biex nieklu u nieħdu ħsieb dak li għandu x'jaqsam mal-fiżiku tagħna. U aħna noqogħdu attenti biex ġisimna nieħdu ħsiebu sew u nagħmlu sewwa. Noqogħdu attenti x'nieklu, noqogħdu attenti x'nilbsu, noqogħdu attenti biex inżommu ċerta dieta, noqogħdu attenti biex ċertu ikel ma nikluhx jekk jagħmlilna l-ħsara, noqogħdu attenti biex jekk nistgħu nagħmlu f'eżerċizzju nagħmluh u nagħmlu sewwa. Imma jekk nirriflettu ftit ħafna mill-problemi tagħna għalkemm nistgħu naħsbu li huma ta' ġisimna huma problemi tal-moħħ u tal-qalb. Għax anki jekk timrat id-tbatija aktar milli tħossha f'ġismek il-lowm u x'hekk għandna ħafna mediċejjen li jenuna ma nħossux id-tbatija, imma se tħossha f'moħħok u f'qalbek. Se tħossha fl-ispirtu tiegħek. Ħafna drabi din ninsewa. Hekk bħalli kieku jaqa' għamat fuqna li jitbatija kollha kemm se ngħixuha l-iktar mhux f'ġisimna, l-iktar f'moħħna u f'qalbna. U x'jiġrilna? Nispiċċaw, nindunaw wara tant snejn li ħdimna ħafna biex nieħdu ħsieb ġisimna. U ħdimna ftit li xejn biex nieħdu ħsieb moħħna u qalbna. Sfortunatament nimmaġinaw li anki bil-flows u bix-xogħol nistgħu nieħdu ħsieb moħħna u qalbna tantu x'hekk li kif ikollna ftit tad-diffikultà u ftit tal-inkwiet immorru nixtru l-mediċejjen għax min għalina li dawn jistgħu jenuna u jsolvu u jfejqu il-moħħ u l-qalb. Imma nkunu nsejna biċċa kbira jaħasra, biċċa kbira. X'inhi din il-biċċa? It-tagħlim, il-formazzjoni tal-moħħ u tal-qalb li huwa bżonn już daqs ix-xogħol, daqs il-flows li jenuna nieħdu ħsieb ġisimna daqshekk hu importanti. Aħna x'aħna ngħidu? Li l-problemi kollha, d-diffikultajiet kollha anki ta' saħħa fiżika tal-ġisem fl-aħħar mill-aħħar bħal flembot fejn imorru? F'moħħna u f'qalbna. M'hemmx mod ieħor. Fil-moħħ u fil-hemmhekk tgħixhom. Il-problemi kollha ngħixuhom fil-ħsibijiet, fl-inkwiet, fil-qalb hemmhekk ngħixuhom. U ħafna drabi kif nafu anki l-ġisem stess jirrispondi għal xiex għal problemi li jkollna f'moħħna u f'qalbna. Minn x'imkien imbagħad l-inkwiet, l-istress, id-dwejja irid joħorġu fil-ġisem, fil-problemi tal-ġisem. Don George jagħtina tagħlima fundamentali, imma essenzjali, illi forsi aħna ma tantx nagħtu kasha. Don George lis-soċi tiegħu għallimhom mhux biss jieħdu ħsieb jgħallmu l-tfal u nieqfgħu le, imma għallimhom li isemgħuha it-tagħlim hemm bżonn li wieħed jibqa' fih sakemm imut ħajtu kollha. Aħna għandna bżonn nibqgħu nitgħallmu biex nedukaw niffurmaw lil moħħna u lil qalbna ħajjitna kollha inkella nkunu żbilanċjati. Ikollna flows nieħdu ħsieb ġisimna imma maħniex kapaċi naffaċċjaw salib. Maħniex kapaċi nerfgħu marda. Maħniex kapaċi niddiljaw ma' konflitt, ma' problema. Tkun għalina diffiċli problema kbira kif nikkonvinċi, kif nitkellem ma' wliedi fuq ċertu problemi u diffikultajiet. Għaliex? Għax ma tallimx. Għax ma nafx kif. Għax l-impressjoni x'inhi li bl-ispontanjetà kif jiġini dak il-ħin nimxi le mhux hekk.
Mhux hekk. Din hi t-tagħlima kbira ta' Dun George li tmur il-mużew, li tmur faqda fi grupp, li tmur tifforma ruħek ħajtek kollha. M'hemmx option, mhix xi ħaġa li tista' tagħmel jew ma tagħmiliex. Daqskemm mhix option li tmur għax-xogħol, mhix option għax mingħajr flus ma tikolx. U mingħajr tagħlim int tispiċċa tieħu ħsieb ġismek mingħajr ma tieħu ħsieb moħħok u qalbek. U din għandna bżonn jiena inħossa ħafna u ngħidha hekk b'ċertu imħabba imma wkoll b'ċertu toqol. Għax tagħlim naraw żejjed, grupp naraw żejjed, azzjoni kattolika, liġien, għaqdan, komunità żejda. Ja ħasra. Kemm nifrankaw inkwiet, kemm nifrankaw dbatija, kemm inkunu kapaċi ngawdu il-ħajja kif iridna Ġesu li kieku nibqgħu nagħtu każ. Mhux biss ta' ġisimna tax-xogħol, aħna ngħidu naħdmu ħajjitna kollha u nagħmlu sew. Imma rridu nibqgħu nitgħallmu niffurmaw ruħna wkoll ħajjitna kollha. Dan hu s-sigriet ta' Dun George, dan hu l-insight kbir ta' Dun George, dan hu l-ġdejt ta' Dun George, dan hu l-kobor ta' Dun George. U din il-konvinzjoni ta' minnu fil-mużew, konvinzjoni kbira sabiħa għal ġid tal-bniedem l-ewwel qabel kollox. Għax imbagħad aħna ngħidu inti tmut kif tgħix. Min jaraf jgħix jaraf imut. Min jaraf jgħix jaraf imut. Min jaraf jgħix b'serenità, min jaraf jaffronta d-diffikultajiet u kollha kemm aħna jkollna diffikultajiet. Għalkemm aħna ngħixu bis-sensazzjoni li dak xortih tajba, dik l-oħra xortija tajba u jien xortija ħażina, għax kollha kemm aħna ngħixu b'dik is-sensazzjoni, kollha kemm aħna. Jien xortija ħażina, kulħadd hekk jgħid għalih innifsu, l-oħrajn kulħadd xortih tajba. Kollha naffaċċjaw il-problemi u d-diffikultajiet. Id-diffikultà l-kbira fejn hi? Illi l-mulej li lna provdilna li dan il-qaddej Malti tagħna biex jallimna jurina kemm importanti li nibqgħu nitgħallmu f'kull aspett tal-ħajja. Mhux qed nitkellem biss mill-fidi, imma l-fidi wkoll. Għaliex il-fidi wkoll? Għax jekk ix-xogħol, il-flus, il-mediċejjen li nieħdu ħsieb saħħitna huwa importanti għal din il-ħajja għal 80, 90, 100, forsi l-fuq minn 100 snin, imma t-tagħlim tal-fidi, il-formazzjoni fil-fidi dik tiswa għal-ħajja ta' dejjem. Ħuti jeżies, maħniex għalaw, mhux biex nibżew, imma anzi biex nagħmlu kuraġġ, għax aħna msejjin għal-ħajja ta' dejjem, kemm kien jgħidha din Dun George, in-novismi, mhux biex iwerwer in-nies. In-novismi huma l-ħwejjeġ tal-aħħar, il-mewt, il-ġudizzju, il-bqija, il-premju, il-kastejk, l-infern u l-ġenna, mhux biex jibbażża n-nies, imma biex jgħidilna lejn tagħna fejn hu, il-ħajja ta' dejjem tagħna, u dejk bix-xogħol u bil-flus ma nħejjux biżżejjed għalija, importanti dawk ukoll, imma mhux biżżejjed biex inħejju għalija dik il-ħajja. Għandna bżonn tal-formazzjoni fil-fidi. Allura t-talba li nitlob u nieqaf, it-talba li nitlob lil Dun George, u li tant kien konvint mill-importanza tal-formazzjoni kontinwa, li dawn is-soċi tiegħu imorru jitgħallmu kull jum sal-ġurnata mqazza tal-lum. Għandhom x'80, għandhom x'90 sena jibqgħu imorru jitgħallmu kull jum. Għaliex hekk għax m'għandhomx jagħmlu, dawn m'għandhomx jagħmlu le, għax inti li titgħallem teduka lil moħħok u lil qalbek u li taħseb u tara l-ħajja kif jaraha Alla mhux kif tara int biss. Din hija importanti biex tgawdi kull mument ta' ħajtek u taraf tgħix anki li jibes tal-ħajja. Allura t-talba tiegħi lil Dun George illejla għalina jdejn, Dun George, int li kont tħobb daqshekk it-tagħlim, tħobb lil Alla u kont tħobb daqshekk il-Maltejn u l-Awċejn. Nissel fina, għatina l-għajnuna biex aħna ma nraqdu qatt fina x-xewqa li nibqgħu nitgħallmu b'mod speċjali fuq il-ħwejjeġ ta' Alla.